Il-ġimgħa filgħaxija l-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi inawgura żewġ yacht marinas, dawk tan-naħa ta' Taxbix u n-naħa tal-Imsida, kif ukoll uffiċċju ġdid li minnu se joperaw. Il-Yacht Marinas ta' Creek PLC għandhom spazju tal-fuq minn 700 yacht u dajsa u joffru l-aħjar protezzjoni. Matul dawn l-aħħar 5 snin Creek PLC nefqu kważi 9 miljun euro għal tibdil ta' pontuni, infrastruttura ekonomika, mollijiet u wkoll uffiċini fejn jilqgħu il-klijenti. L-ewwel image li inti tagħti ta' bniedem li daħal Malta bil-jott huwa l-uffiċċju tagħna. Dan mill-ewwel jagħti dera ta' professjonaliżmu tal-industrija li għandna. Huwa importanti wkoll għax joffri servizzi li daw in-nies li jiġu minn barra u jgħixu fuq jottijiet li jkollhom bżonn pa' showers, toilets, aċċess għall-internet, aċċess għall-taxis u għall-industrija l-oħrajn li jorbtu mal-jotti. Parti minn dan l-investiment kien ikopri wkoll reklutaġġ ta' 13 persuna fuq bażi full-time u diversi part-timers. Il-Ministru Joe Mizzi stqarr li l-klima Maltija u l-qagħda ġeografika jgħinu ferm lil pajjiżna sabiex ikun l-għażla ta' diversi barranin sabiex iżuru pajjiżna bil-jott tagħhom. Mizzi qal li l-Yacht Marinas ta' Malta joffru servizz mill-aqwa. B'hekk dawn il-klijenti qed ikollhom is-serħan tal-moħħ għal żjara pjaċevoli f'pajjiżna. Dan jidher anke għax il-jottijiet reġistrati f'pajjiżna sa wissu 2015 ilaħqu 850. Patrick Gawci, direttur ta' Creek, innota wkoll l-importanza ta' din l-industrija f'pajjiżna. L-industrija ta' yachting huwa importanti għax huwa tip ta' turizmu li aħna Malta rridu nġibu lejna. Daw in-nies illi jiġu Malta bil-jottijiet tagħhom jonfu ħafna flus Malta u ħallu ħafna flus Malta. Dawn ma jibbukjawx affarijiet minn barra, ħalsu barra u l-flus jibqgħu barra, l-flus dejjem jiġu Malta. Minn barra hekk huma jużaw ħafna il-servizzi mhux tagħna biss imma tal-madwar tal-yacht yards, tal-taxis, tal-restaurants u dan huwa kollu introjtu tajjeb għall-pajjiżna.